Mit-2-17 Ottubru se jibda t-tilqim kontra l-influenza. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern u mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci ingħataw dettalji dwar din il-kampanja ta' tilqim bla ħlas. Għall-ewwel 15 it-tilqim se jingħata lil dawk meqjusa l-aktar vulnerabbli, jiġifieri lil persuni li għandhom aktar minn 55 sena, lil dawk b'mart kroniku, lil nisa tqal, lil min jaħdem jew jgħix f'xi istituzzjoni, lil ħaddiema tas-saħħa u l-itfal ta' bejn is-6 xhur u l-5 snin. Wara ikun jista' jitlaqam kontra l-influenza kulħadd. It-tilqim se jingħata skont skeda li se tiġi pubblikata fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru tas-Saħħa u fuq il-paġna ta' Facebook Saħħa. Dan se jsir fiċ-ċentri tas-saħħa kollha f'Malta u f'Għawdex u anki f'ċertu bereġ fl-Irħula. F'pajjiżna diġà hawn 132,000 tilqima, 115,000 għall-adulti u 17,000 sprej tal-imnieħer għat-tfal. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal li wara sorveljanza f'pajjiżi li diġà għaddew mix-xitwa jidher li l-varjant tal-influenza din is-sena se jkun aktar qalil minn snin oħrajn. Bażikament aħna minn sorveljanza li qegħdin nagħmlu tal-influenza u anke mit-typing li qegħdin nagħmlu fil-laboratorju tagħna qegħdin naraw li l-strains tal-influenza il-maġġor parti tagħhom bħalissa huma H3N2. Minn esperjenzi li kellna qabel nafu li dawn meta tolqot lil persuni probabbilment ikunna iktar sever. U allura qegħdin nagħmlu iktar enfasi biex il-persuni jkun jistgħu jieħdu din it-tilqima għaliex proprju f'din it-tilqima hemm il-protezzjoni għal dan l-strain speċifiku tal-influenza. Fid-dawl tal-fatt li l-COVID għadu preżenti wkoll se tiġi offruta tilqima ġdida li taħdem speċifikament kontra l-varjant dominanti bħalissa, l-Omicron. Din it-tilqima tista' tittieħed fl-istess darba ma' dik tal-influenza u se tiġi offruta fiċ-ċentri tas-saħħa wkoll. Minħabba li l-influenza din is-sena mistennija tkun aktar qalila u anki għaliex il-COVID għadu preżenti qed ikun imbassar li aktar nies se jkollhom bżonn jidaħlu l-isptar fix-xhur tax-xitwa. Għaldaqstant diġà qed jittieħdu miżuri biex jilqgħu għażieda fl-isptarijiet, fosthom billi jiżdiedu 60 solda oħra fl-isptar Boffa. Nistennew li ħajkonna xi każijiet ta' COVID ukoll, mhux xi ħaġa ta' allarm imma aħna bħala gvern, bħala Dipartiment tas-Saħħa l-preparamenti tagħna huma għaddejjin biex bħalma dejjem ngħidu naħsbu fil-ħażin, naħsbu fuq l-allarm mbagħad it-tajb ma jonqos. Fil-fatt din is-sena parti ma tedej qegħdin inħejju wkoll biex ikollna numru ta' sodot tal-livell għoli wkoll li ħajkunu fl-isptar Boffa. Nerġa' ngħid, jista' jkun li ma nażawhomx, imma jekk ikollna bżonnhom matul ix-xhur tax-xitwa meta qed nistennew li l-influenza din sena tkun pjuttost qalila, inkunu qegħdin nużawhom ukoll.